Kif inti? All right, tajjeb. Il-miliet għalik xi fisser? Fakkarna ħafna fit-tfolija, għalhekk dejjem għandu rekordi sbieħ. U naf l-lessejt inna kanzunetta relatata mal-miliet illum, mela wara Aldo ħanaddu għal-kċina nerġaw u naturalment sarħalli fidejn Aldo ħajtina din il-kanzunetta. Sinjuri, Aldo Busuttil. Għal-kem sirġ għaw ma jamiex u borra ma tinżilx jibaddu l-wim fit-toro u l-betrini mixawli is-siġra tal-miliet imżejna fl-irħula fl-ibliet u l-ħan bil-bambi f'maxtura u l-presepju imdawli. Tini żmien il-miliet, żmien il-paċi, żmien il-ħbieb. Tini żmien il-miliet, żmien il-paċi, żmien il-ħbieb. Kulħadd dik it-bissima kif jasal żmien il-miliet. Mimlija imfawra bin-nies, kulħadd jixtri rigali bla-qis, kulħadd jixtieq ġid lill-ajru, in-nies rani kif għandu jkun. Rettini armati bil-bir, bil-botot jitebbu b'dawl qawwi u mżejnin, inħoss qalbi tmut bil-fer jaslu da żmien